Fl-eluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia nfex f'diskors kontradittorju. Dan hekk kif filwaqt li rrikonoxxa il-fatt li mara minn kull sitta għandha bżonn tirrikorri għas-servizz tal-IVF. Diġà ddikjara li se jkun qiegħed jivvota kontra t-tibdiliet fil-liġi tal-IVF u jibqa' ma joffri ebda tama lil dawn in-nisa kollha li jixtiequ jsiru ommijiet. Grazzi lil dawk illi jridu jsiru ommijiet. U ma jistawx. B'reazzjoni il-Partit Laburista fi stqarrija qal li minkejja il-Konvenzjoni Politika Delia juża kliem li jolqot lil mijiet ta' persuni li jixtiequ jsiru ġenituri. Fil-verità dan id-diskors huwa wieħed fals għal fatt li meta niġu mill-kliem għal fatti l-Kap Nazzjonalista mhuwiex lest li jgħinhom. Dan hekk kif diskors bla ebda viżjoni u li dan ftit aktar minn 3 kwarti. Lanqas ħaġa li seta' jagħmel Delia huwa li jirrikonoxxi li tassew jeħtieġ li jsiru l-bidliet fil-liġi tal-IVF. Ħalli bekk din tilħaq aktar nies sabiex isiru ġenituri. Madankollu Adrian Delia m'għandu ebda kuraġġ illi jbiddel. L-ipokrezija tal-istess partit tixed fid-diskors tal-kellim Karl Muscat fejn akkuża lill-Gvern li bil-miżuri li ser jintroduċi sabiex jgħin lil aktar persuni sabiex isiru ġenituri qegħdin ikissru l-valuri tal-bniedem. Irrid jagħmel xi clinical abortion biex in-nisa deħlin u ħerġin jikkissru l-valur tal-ħajja. Jew xi kliniki ieħor għal embryo freezing biex jiffriżaw il-valuri tal-dinjità u l-integrità tagħna. Jew xi aġenzija għal surrogazzjoni biex jwaqqgħu il-valur tal-mara. Minkejja amministrazzjoni nazzjonalista kienet qed tirreferi għal faqar bħala biss perċezzjoni. Interessanti l-fatt li minkejja l-isforzi kollha li qed jagħmel dan il-Gvern sabiex jelimina għal kollox din il-faxxa vulnerabbli tas-soċjetà. Il-kellima Nicole Zammit qalet li n-nies qegħdin jittalbu. Naraw madwarna povertà u miżerja ġdida. Fl-2018 tistaġeb meta tinżel minn fuq tal-linja wara ġurnata skola u ssib nies jittalbu. Dan id-diskors jikkuntrasta bil-kbir mal-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea li wera li fl-aħħar sentejn pajjiżna rnexxielu jnaqqas il-faqar bin-nofs. Fl-istess waqt li l-Gvern irreġistra l-akbar tnaqqis fil-qatt u wara ġażiet il-pensjonijiet.